L-aħwa George u Alfred De Giorgio intbagħtu 4 snin ħabs u ngħataw multa ta' 25,000 euro kull wieħed wara nstabu ħatja ta' ħasil ta' flus. Fl-istess waqt Mart George De Giorgio anka Adelina Pop inħelset mill-akkużi wara li l-qorti rat li kellha spjegazzjonijiet leġittimi għall-akkwist tal-assi tagħha. Tul il-kumpilazzjoni tal-evidenza kien instema li l-aħwa kellhom numru ta' karozzi lussużi kif ukoll żewġ dajjes. Instema wkoll kif bejn l-2009 u l-2019 Alfred De Giorgio kien lab ma' 600,000 euro fi 3 kazinos f'Malta fil-waqt li ma kien jiddikjara ebda dħul. Fil-każ ta' George De Giorgio instema kif l-aħħar li kien reġistrat bħala li jaħdem kien fl-1982, iżda minkejja dan kellu numru ta' kontijiet ma' banek u kien iħallas l-ispejjeż tal-iskola ta' wliedu. Apparti minn hekk fl-2017 huwa kien xtara id-dajsa tiegħu għal 30,000 euro. Komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Rodrik Kassar miex li biqtil ta' martu Bernice Kassar. Ful-pedana tax-xhieda fost l-oħrajn telet Silvana Darmanin li tiġi t-sija tal-vittma. Hija qalet li fl-ewwel jum tal-2022 Darmanin ċemplet lil Bernice, Rodrik u wliedhom u qabdita bintom ta' 4 snin li kienet qed tikbi. Qalet li ftit wara Bernice ħadet il-mowbajl u qaltilha li tispjegala x'kien ġara wara. Fil-fatt ix-xut qalet ftit wara saret taf li l-imputat allegatament beda ikisser kull ma jsab fil-kċina u kien wara dan l-inċident li x-xut bdiet iċċempel lin-neputija tagħha kuljum biex tiċċekkja fuqha. Ix-xut qalet li f'jum l-om tal-2022 l-imputat telaq mid-dar filgħodu u ġie lura fis-6 ta' filgħodu tal-għada. Intqal li huwa qajjem lil-uliedu biex jgħidilhom li kienu sejrin għawdex u ommhom qaltilhom li hi ma kienet se tmur. Skont ix-xut huwa qal li se jkisser kull mem fid-dar ta' daqqa ta' pon lil martu f'wiċċha u weddida b'sikkina monqa qabel ma kien se jitlaq lejn għawdex b'wieħed minn uliedhom. Intqal li wara dan l-episodju huwa daħal fuq martu waqt li kienet qed tinħasel biex jgħidilha li hija ġabet dan kollu b'idejha. Għalhekk meta lestiet ħarbet lejn id-dar ta' tzieta. Fix-xhieda tagħha Darmanin qalet li darba minnhom Bernice kienet qaltilha li l-pass li jmiss kien li joqtolha u bdiet tibża għal ħajjitha. Emozzjonata x-xut irrakkuntat kif dakinhar taqtil kollega tal-vittma ċemplitilha u qaltilha għamilha qatilha.